Inselmilkom jiena Josien Camilleri nilqakom għal din l-intervista mal-kittib Joe Frigieri u Nur Kbir għal dwar l-iktar ktieb riċenti tiegħu Widnet, il-Baħar u stejjer oħra. Ktieb ippubblikat minn Kite Group. Grazzi ħafna u Nur Kbir x'inhu oħxon kemm hawn x'taqra fih, kemm il-novella hawn. Grazzi ħafna tal-istedina, hemm 51 novella. Ekku. Aħna meta ngħidu novella rridu nispjegaw għadi fil-bidu għax inkella n-nies jitfixklu. Anke meta jistetnuni fl-iskejjel biex nitkellem dwar il-ġeneri letterarji, jiena ngħidilhom illi novella bl-Ingliż mhijiex novel. Novella bl-Ingliż hija short story. Novel huwa romanz. Allura hemmhekk hemm 50 novella, 50 storja, mhux twal ħafna. Eżatt, u allura tista' taqra ftit kemm trid jew ħafna kemm trid. Ġifieri għandek isu 4 paġni, 5 paġni kull waħda u tmexxi skont ir-ritmu tiegħek. Issa, mela għandna 4 kotba ta' novelli f'4 snin, fil-fatt issa ħajkollok 5 kotba miġbura fi presentation boxes dak li jkun irid jagħti rigal għall-miliet bellezza miġburin kollha f'kaxxa waħda u jista' jagħtihom rigal. Mela, f'4 snin rajna 4 novelli, nismagħhom jgħidu li 4 ġabriet. 4 ġabriet ta' novelli għandek raġun. Wieħed mill-ġabriet ta' novelli nismagħhom jgħidu issa meqlub għall-Ingliż minn Claire Vassallo, Straight to the Point and Other Stories. Dak huwa wieħed mill-ġabriet. Imbagħad għandna mela nismagħhom jgħidu il-Gżira l-Bajda, il-Fira tal-Fuħar u issa Widnet, il-Baħar u stejjer oħra. Kif tqabbel dawn in-novelli mal-kumplament tal-produzzjonijiet letterarji tiegħek? Iva, jiena l-ewwel ma bdejt nikteb poeżija. Infatti għandi 3 kollezzjonijiet ta' poeżija. Għandi intervalli, kadenzi, mbagħad mit haiku. Imbagħad bdejt nikteb id-drammi wkoll. Għandi 4 drammi twal, 5 li fil-fatt saru fit-Teatru Manuel minn reġisti differenti u anke minni. Għaliex jiena drammi għal-palk iddiriġejt mal-40 dramm, fosthom 8 ta' Shakespeare Sant'Anton. Imma mbagħad fl-istess ħin kont tħajjart nibda nikteb dawn l-istejjer osra. U dak li kien ħajjarni nikteb l-ewwel ġabra ta' stejjer osra, l-istejjer ta' Roni, kien Father Joe Borch li dak iż-żmien kien editur tal-Gazzetta Il-Ġens u kien qalli isma' tista' tibda tikbilna short story, novella darba fil-ġimgħa u ħedlhom nitħajjar. Kien hemm gazzetta oħra li kien estednitni l-għamel l-istess. U inti tieħu pjaċir għaliex meta jkollok tir f'moħħok marbut bil-ħin u biż-żmien, iċempillek l-editur u jgħidlek isma' dek ma battilix. Allura trid tara x'tivvinta. Veri, inti tista' tqiegħed dawn short stories, dawn il-novelli, f'dak il-kwadru. Imma mbagħad ġabri oħra ta' novelli barra l-istejjer tar-Roni li kienu saru popolari ħafna mat-tfal tal-iskola u mal-għalliema tagħhom. Tgħidli għaliex għax naħseb li minħabba li it-tfal u anki l-għalliema tagħhom jieħdu gost li jsibu karattru u li kollhom plots fl-istejjer li jkunu umoristiċi. Dik il-ħaġa naħseb li lilhom anki tal-lebrom għaliex il-letteratura għandha tkun ukoll divertiment. Allura jieħdu gost it-tfal jaqrawhom u jiżviluppaw b'dak il-mod. Naturalment dawk kienu kollha novelli ambjentati Malta u dik ukoll għamlet dawk iż-żewġ ġabriet għax l-ewwel ħareġ l-ewwel volum u mbagħad ħareġ it-tieni volum aktar stejjer tar-Roni. Però mbagħad kont ktibt ukoll ġabra oħra ta' novelli din ukoll kienet interessanti li kienu kollha fl-istil tar-realiżmu maġiku u dawk sejjaħtilhom ħrejjef għal żmienna. Issa kif dawn l-aħħar 4 ġabriet ta' novelli pubblikati minn Kite Group bis-saħħa tagħhom, hemm ukoll dik il-laqta ta' realiżmu maġiku. Ġifieri realiżmu maġiku? Ġifieri dawn l-istejjer jistgħu jiġru m'hemm l-ebda dubju mhumiex stejjer ta' fantażija li qatt ma tista' timmaġina li ġraw, imma fl-istess ħin kollha għandhom ukoll dik il-laqta poetika. Jiġifieri dejjem joħolqu daqsxejn ta' sorpriża. U l-karattri mhumiex il-karattri
ordinarji li tintaqa' magħhom fil-ħajja ta' kuljum, imma jista' jkun li jkunu wkoll hekk. Ma kollha jkollhom ċerti fattezzi, ċerta eċċentriċità dwarhom li jagħmluhom ukoll jixbħu xi ftit lill-ħrafa. Fil-fatt il-kritiċi li kitbu fuq dawn l-erba' ġabriet kollha kemm huma nnutaw il ħaġa għaliex il-ħrafa jew il-leġġenda hija universali u qisha m'għandix żmien. Fil-fatt dawn jistgħu jiġru anki f'kull epoka u xi wħud minnhom fil-fatt jiġru fl-antik, oħrajn jiġru llum, imma jistgħu jiġru dejjem. Issa dak huwa bejn wieħed u ieħor il-qafas letterarju li fih tista' tqiegħed lil dawn l-erba' kollezzjonijiet. Kont qed ngħid imnalla jkun il-pubblikatur. Għaliex diġà semmejt. Saqsik allura la inti kont taħdem aħjar isek taħt pressjoni meta rid tippubblika novella kull ġimgħa l-istess issa. Ekku, għaliex diġà semmejtlek Father Joe Bush li mħabba fih kont ktibt dawk iż-żewġ ġabriet l-istejjer tar-Roni. Kien hemm anki gazzetta oħra li l-editur tagħha kien stedinni u kont nikteb ukoll dawk li mbagħad saru ħrejjef għal żmienna. U issa li sibt din l-opportunità għaliex hemm min jgħidlek jiena nikteb u nikteb għal kexxun. Imma jiena dika ma tantx nikteb għal kexxun. Jien hekk ikolli tir f'moħħi ngħid mela mhux qed nikteb għal xejn. Għax hemm min jgħidlek naturalment l-awtur dejjem irid iħoss il-bżonn li jikteb dika veru wkoll u rrid tkun ukoll ispirat. Imma ħafna drabi l-ispirazzjoni tiġi meta inti taħdem taħt pressjoni. Fuq din naqbel ħafna miegħek għax jiena wkoll inħossni aħjar hekk. Għax ikollok ittirux u inti timxi magħha. U naħseb l-ispirazzjoni tiġi kontinwament kif x'jiġri intu għaddej. L-ispirazzjoni hija ħaġa misterjuża u daqsxejn stramba wkoll. Il-Grigi kienu jsejħula l-muża. U ġiel kultant nużawha dik insomma. Kif tiġi l-ispirazzjoni? Ħanajlek, inti tista' nitkellmu ftit dwar il-novelli, għax dram mod ieħor, dram huwa iktar diffiċli biex tikbu għax huwa itwal, speċjalment jekk tkun dram ta' satej. Poeżija għalija ħfef, għax ħsieb tniżlu fuq biċċa karta, basta l-ħsieb jiġik li inti għandek tiġri lejn id-dar biex tfittex tniżlu. Imma l-poeżiji tiegħi mhumiex twal u mhumiex tqal lanqas. Ġifieri tista' taqrahom fuq diversi livelli, fuq livelli differenti. Issa, kif tikteb novella, anki hemmhekk l-istrateġija hija daqsxejn differenti għax in-novella mhix poeżija, speċjalment jekk il-poeżija huma qosra. Il-poeżija għandek ħsieb wieħed, il-ħajku 3 linji, 17 il-sillaba u immaġni waħda. Mentri in-novella naturalment qed ikollok diversi ingredienti biex ikollok novella tajba. U jiena dejjem ngħid l-ingredient ewlieni tkun l-istorja. Imma l-istorja titfassal u tinbena fuq diversi pilastri. Il-karattru, l-ambjent, id-dialogu u mbagħad ir-rakkont innifsu. Issa, dwar id-dram, Harold Pinter darba kien qal, give me a good story and I'll give you a good play. U jiena dik nemmina, l-istorja trid tkun tajba. L-arrej trid tiġbidlu l-attenzjoni, tolqtu mill-ewwel. Issa dwar l-istrateġiji, inti tuża meta qed tikteb novella strateġiji differenti. Mhux jiena biss ta' dan, imma nitkellmu fuq kif nikteb jiena b'mod ġenerali. F'dawn l-erba' kollezzjonijiet li bejniethom bejwet u jiġbru 150 novella, dan huwa l-itwal wieħed fi 50. L-istrateġiji, inti tkun diġà f'moħħok fassalt l-idea tal-istorja kif trid tiżviluppa. Imma l-istorja ħafna drabi timbena f'moħħi għall-inqas madwar karattru. Kolli dar karattru f'moħħi dejjem xi ftit eċċentriku għaliex daw il-karattri eċċentriċi li jaffaxxinawni u nivvintom ukoll, u nivvintom. Tfittixhom fil-ħajja reali dal-karattri eċċentriċi. Dik hija l-mistoqsija, dik il-mistoqsija. Issa, jiena l-karattru tiegħi noħolqu billi nara biċċa minn hawn biċċa minn hemm, isek qed tagħmel mużajk.
Ġifieri, jekk inti għandek karattru li jismu Vladimir Vella, per eżempju, huwa fin-novella numru 20 hemm karattru jismu Vladimir Vella li jiena ngħid da twieled biex isir attur. Inti, naturalment, dak il-karattru tibnieh minn isek qed tagħmel mużajk, isek qed tagħmel tapezzerija, minn diversi karatteristiċi li tkun innutajt f'nies differenti. Jiena minħabba li diriġejt f'ħajti mal-40 dram tintaqa' ma' ħafna nies. U l-attur dejjem irid ikollu dik id-daqsxejn ta' fantażija. Allura dan l-imberek ta' pereżempju Vladimir Vella, li twieled biex isir attur, jiena f'dik l-istorja. L-ewwel nett nibda billi nirrakkonta nqiegħdu f'ambjent. U l-ambjent huwa ambjent ta' tfuliti. Ana fi żmienna l-uniku divertiment tagħna kien jew il-ballun, illum ngħidulu futbol, ġifieri, jew kella il-ġiri l-ewwel hemm fl-għalqa tal-mużew, konna niġru l-ewwel hemm u naqtaw it-tejn, il-farkizzan, l-għeneb, il-bajtar, ċiċri tal-qatta. U dak kien l-iżvok il-futbol, inkella nhar ta' Ħadd fil-għaxija it-teatrin fis-sala parrokjali, is-sala tal-kappillan. U missieri kien joħodni hemm, kont ħallas xalejn it-tfal jidħlu b'xejn, min ikun inkarigat jagħmel il-blackboard u fuqu bittri kbar, bil-ġibs, bil-kulur, jagħmel l-isem tad-dram, imbagħad il-vaudeville, il-buzzett, il-sketch, il-melodram, il-farsa, n-nies titmur id-dar titħaq, ma tix tmur id-dar qalba sewda. U meta tfal l-oħra kienu normalment jorqdu f'ħoġor ommhom jew hekk, jien il-ħaġa li tiġri fuq il-palk kienet taffaxxinani, mhux dejjem kont nifhem x'qed jiġri. Imma li inti tara lil dal-karattru, fil-li qed jagħmel karattru serju, pereżempju, xi karattru mill-Bibbja, Sansun jew Oloferne tara. Mbagħad daqqa waħda jinbidel u taraħ fil-farsa, jivvinta. U jiena il-ħaġa kienet taffaxxina il-kostumi u hekk. Imma l-importanti f'dil ħaġa kienet di li jiena kont nistaqsi lil innifsi. Imma daw l-atturi imbagħad meta joħorġu mit-teatru jibqgħu kif ikunu qabel daħlu jew b'xi mod jinbidlu. U da Vladimir Vella id-direttur ikun webbilhom illi biex jaħdmu sew biex il-parti jagħmluha tajjeb, irridu jidħlu fil-karattru taħt il-ġilda. U da tant kien ħada bis-serjetà illi kien imbidel bħala personalità u sar dal-karattru li ma nistax ngħid x'inhu għax inkella nkun qed ngħid l-istorja u mhux sew, imma insomma ma kienx karattru li tieħu pjaċir bih jekk tiltaqa' miegħu. Ġifieri dik hija waħda mill-istrateġiji. U Platon ma tantx kien favur it-teatru għax kien jibża li jekk attur jibdel ħafna l-partijiet, jitlef il-solidità tal-karattru tiegħu ma jibqax kif ikun. U jinbidel ħafna mill-ħaġa imur għall-oħra, u din il-ħaġa lilu ma kienx tagħtih wisq pjaċir. Allura jien din hemm nistaqsi li kien nifsek imma x'jiġrilu attur wara li jkun ir-reġda. Issa, dik hija strateġija waħda. Jiġifieri jiena fuq dal-attur f'dik in-novella naf kollox. Naf minn xi xadda u rrakkuntajt. Naturalment naf minn xi xadda ħloqtu jien. Imbagħad hemm novelli oħra li fihom jiena nħalli lill-protagonist innifsu jirrakkonta. U il-protagonist jista' jkun mara, jista' tkun raġel, jista' jkun kulħadd. Fi kwalunkwe sfera tal-ħajja. Għalhekk magħżulin minn sferi differenti tal-ħajja dawn. U tħalli lilhom jitkellmu. Hemm ukoll storja waħda minnhom, pereżempju, li nirrakkunta biss bid-dialogu. Tajjeb. U li l-istrateġija. Kombinazzjoni. Għastemmen, għamiltek u ġi dialogu. Għanaraw jekku xi, messaġġi sigriti. Messaġġi sigriti. Dika ma nidħol. Dika jekk tittaqra biċċa minna. Jiena ma nidħolx bejn f'dik l-istorja
ma nidħolx bejn il-basla u oxrita, mek veru hemm il-basla u oxrita. Inħalli dal-messaġġi segreti jgħaddu bejnietom waħidhom. Żgur. Imbagħad naturalment nagħlaq l-istorja jiena billi ngħid ġara fl-aħħar ta' din il-konverzazzjoni. Hemm ukoll ħaġa li forsi tajjeb li nsemmuha f'dan kollu, jiena dejjem indaħħal sorpriża fl-istejjer tiegħi. Difatti, hemm min jgħidli ma dik ma kontx nistennija, jew kellha min jgħidli wkoll kont nistenna li l-istorja tagħlaq mod ieħor. Imma dik tajba, għaliex inti dejjem toħloq. Jiena dejjem wieħed mill-ġeneri li jaffaxxinawni, mhux biss fil-kidba, imma anke fil-films, pereżempju, huma l-istejjer tad-detective. Taf għaliex għax detective dejjem qed ifittex il-verità. Allora jiena nipprova nesplora dawn il-karatteri biex nara eżatt x'qed isir x'għaddej minn moħħhom. Mingħajr ma tippritka, tittevita l-prieda mhux pritki, dawn huma stejjer. Ma dik is-sorpriża, fatti għandi storja minnhom li tispiċċa l-istorja tkompli. Mela għandna nistennew aktar żgur, ma kellix dubju. U allura l-udjenza, min se jieħu gost jaqrom l-aktar dawn? Jien naħseb jieħu gost jaqrom kulħadd. Għax qed tolqot karattri differenti. Iva, ħanajdlek, u mhix għat-tfal daw, imma insomma, żgħażagħ, adolescenti, adulti, kulħadd jista' jaqrom u mhumiex tqal. U fihom naħseb fihom daqsxejn joħolqu lek dil-kurżità, anke l-karattru trid tkun taf iżjed x'għamel, fejn mar, għaliex għamel hekk. U dak naħseb li entertainment, insomma, il-kidba, dat-tip ta' kidba, dak li jkun trid tagħtih gost meta qed jara. U l-gost tieħdu wkoll naħseb għaliex l-istorja il-novella hija qasira u allura inti tista' timxi malajr mexxejja l-kemm hija rikka xil-ftit li qrajt hija l-istorja fiha dettall f'kull waħda li inti tgħid taf ħafna fuq il-karattru jew l-istorja, imma malajr se tgħaddi, ġifieri jekk inti għall-argument tixtieq timxi għall-jmiss mhux ħaddum ma timxi għall-jmiss. U fl-istess ħin fi ftit kliem sir taf ħafna. Anki l-ordni ta' kif irappostajthom dawk hija importanti biex waħda ma tkunx bħall-oħra. Dan mhux romanz, ġifieri mhux kapitlu ikompli ma ieħor, il-karattru kompletament differenti, l-ambjenti huma wkoll kompletament differenti. Għatlek li fl-ewwel stejjer li ktibt l-istejjer ta' Roni kienu kollha ambjentati Malta. Mentri mbagħad f'dawn l-erba' ġabriet mhux f'di biss, imma f'din ukoll l-ambjenti varjaw, għandek stejjer li jiġru Malta, oħrajn li jiġru barra, għandek stejjer li jiġru llum, oħrajn li ġraw fl-modi, Waldiri hemm dil-varjetà. Interessanti ħafna, mela dan huwa il-ktib il-ġdid ta' Joe Frigieri, Widnet il-Baħar u stejjer oħra. Dawn huma hemm iktar novelli li tistgħu taqraw ta' Joe Frigieri biss nismagħhom jgħidu issa meqlub għall-Ingliż, Straight to the Point and Other Stories, maqlub għall-Ingliż minn Claire Vassallo. Il-kodba huma ppubblikati minn Kite Group, ġifieri qed insemmu l-kodba nismagħhom jgħidu Il-Gżira l-Bajda, Il-Fira tal-Fuħħar u issa Widnet il-Baħar u stejjer oħra. U se jkollna 5 kodba miġbura fi presentation boxes għal-miliet, ġifieri se jkunu sbieħu puliti ġo kaxxa li wieħed ikunu miġburin kollha f'daqqa u tista' anke tagħtihom rigal. Infakkarkom li dawn il-kodba tistgħu tixtruhom minn fuq kitegroup.com.mt fejn hemmhekk tistgħu tagħmlu il-voucher code BOOKS25 u tgawdu minn roħs ta' 25% jew inkella tistgħu tixtruh mill-ħanuta Kite Group fi 13 Triq il-Franġiskani il-Ħamrun jew inkella mill-ħwienet tal-kodba. Joe Frigieri, grazzi ħafna. Grazzi lilek, grazzi tassew. Grazzi.